Bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena il-qlieħ li jagħmlu l-lukandi fuq kull kamra żdied sostanzjalment. Dan meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dan it-tarif irriżulta minn stħarriġ li sar fost 20 lukanda imħejji għall-Assoċjazzjoni tal-Lukandira u r-Ristoranti Maltin. L-aktar lukandi li żiedu l-profitt fuq kull kamra kienu dawk ta' 3 stilel. F'dawn it-3 xhur huma raw żieda ta' 43.7% fil-qlieħ. Il-lukandi ta' 4 stilel għamlu profitt ta' 13.8% iktar u dawk ta' 5 stilel 14.9%. Din iż-żieda fil-profitti hija dovuta wkoll għal fatt li dawn il-lukandi żiedu r-rati tagħhom għal kull kamra minħabba it-talbiet qawwija mit-turisti. Skont l-istess tħarriġ bejn Lulju u Settembru aktar turisti għażlu li joqogħdu f'lukanda ta' 5 stilel. Fil-fatt l-okkupanza f'dawn il-lukandi żdiedet b'4.6%. Il-President tal-MHRA Matthew Patch laqa dawn ir-riżultati pożittivi li qed jinkisbu fis-settur turistiku. Qal li s-sena d-dieħla ħad tkun waħda deċiżiva għal dan is-settur fejn iridu jittieħdu deċiżjonijiet fuq it-trasport pubbliku u anke fuq l-istrutturar tal-Air Malta. Żied li l-assoċjazzjoni tinsab ottimista għas-sena 2015, anke fid-dawl li f'Marzu tas-sena d-dieħla ħajorħsu l-kontijiet għan-negozji Maltin. Waqt li nsostnu dawn in-numri naħseb it-tkabbir ma jistax jibqa' jkompli rridu nikkonċentraw fuq inġibu ammont ta' turisti ta' kwalità bħala ċank minn dan dak ħalli s-sostenibilità tal-industrija tibqa' għaddejja, speċjalment matul ix-shoulder months ix-xhur tax-xitwa. Matthew Patch qal li l-assoċjazzjoni trid tara li l-pjanijiet tal-Marzu tas-sena d-dieħla jirriflettu l-politika tat-turiżmu għas-sena 2030.